ħarġa li waqfet f'nofsha. Luka kien imur l-iskola tas-sajf. It-teacher ħadithom dawra mal-port. It-tfal kollha baqgħu magħha ħlief Luka li waqaf iħares lejn il-vapuri fil-port. Ma baqax ma' tfal sħabu u mat-teacher. Raġel ta' qalbu tajba ra lil Luka waħdu. Ħasseb li t-tifel kien ħarab mid-dar. Ir-raġel ħareġ biċċa ħobs mill-basket, resaq lejn Luka u tgħilu. Luka kiela bil-qalb. Xorob l-orange ukoll. Ma kienx jaf li dak il-ħin it-teacher kienet inkwetata għand is-surmas tal-iskola wara li kienet ġibet it-tfal lura l-iskola b'Luka nieqes. Lil dak ir-raġel Luka qallu li kien imqareb dikinhar u rrid li jaħrab għal ftit. Rrid li joqgħod idur mal-port jara l-vapuri mingħajr ma jindaħallu ħadd. Imma r-raġel spjegalu li kemm iż-żgħar kif ukoll il-kbar iridu jobdu r-regoli. Ir-regoli qegħdin biex jgħinuna. Fil-ħarġa ta' dakinhar, waħda mir-regoli għal Luka kienet li jibqa' viċin tat-teacher u tat-tfal sħabu biex ma jintilifx. Luka fehem din it-tagħlima u r-raġel wasslu lura lejn l-iskola. Meta Luka daħal fl-uffiċċju tas-surmast, dan ħares lejh b'wiċċ serju. Ħafirlu imma qallu li l-mama se tkun taf b'din l-istorja ħalli darb'oħra ma jerġax jivvinta xi brikkunata bħal din. It-tagħlima tal-istorja. Min jaf kemm it-tfal tal-klassi ta' Luka kienu ilhom jistennew il-ġurnata tal-outing. Imma Luka ħassrilhom il-festa għax minħabba fih ma komplewx bl-outing tagħhom u kemm inkwieta lit-teacher. Meta noħorġu mat-teachers jew mal-katekisti għandna nobduhom mill-ewwel. M'għandniex naqsmu t-triq qabel jgħidulna huma u ma ninżlux il-bankina għax tista' ttajjarna xi karozza. Billi nkunu ħafna tfal, tajjeb li noqogħdu attenti għat-tfal sħabna biex meta naraw li xi ħadd baqa' wara jew intilef ngħidu mill-ewwel lit-teacher. B'hekk it-tifel jew tifla li jintilfu jinstabu malajr. Jekk nobdu ir-regoli żgħar meta għadna tfal, il-qudiem meta nikbru ma nsibuhiex bitqila biex nobdu r-regoli tal-pajjiż u r-regoli tal-Knisja u b'hekk ngħixu ferħanin mingħajr ma nagħmlu ħsara lil ħadd.